Fis-settur tal-akkomodazzjoni il-Gvern mhux talli mhux jitfa' l-problemi taħt it-tapit, iżda qed jagħmel interventi sabiex il-Maltin u Għawċin li jridu jsiru sidin ta' djarhom ikunu jistgħu jagħmlu hekk mingħajr ma jerfgħu piż żejjed. Dan se jkun aktar possibbli permezz ta' investiment ta' 43 miljun euro li se jsir f'dan is-settur. Tkellem dwar dan il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes waqt konferenza tal-aħbarijiet marbuta mal-Baġit 2023 bit-tema Malta ċertezza u stabbilità. Huwa rimarka li permezz tal-interventi li jagħmel il-Gvern tul dawn l-aħħar snin eluf saru sidin ta' djarhom. Madankollu rimarka li minkejja dan is-suq ta' djar kompla jikber u bekk komplet tikber it-triq għat-tela għal min irid jixtri proprjetà. Huwa sostna li l-Gvern mhux qiegħed jinjora dawn ir-realtajiet. Xhieda ta' dan kienet il-wiegħda elettorali mwettqa f'dan il-baġit biex first time buyers li xtraw darhom din is-sena se jingħataw 1000 euro kull sena għal 10 snin. Spjega li dan kien possibbli wara numru ta' laqat ta' konsultazzjoni pubblika ma' dawk li huma involuti fis-settur fosthom il-banek lokali. Il-Ministru Galdes semma wkoll li qed tiġi indirizzata wkoll anomalija f'dan is-settur rigward persuni b'diżabilità li jirċievu xi forma ta' benefiċċju u li ma kinux eleġibbli għal benefiċċji marbuta mal-akkomodazzjoni. Għalhekk permezz ta' dan il-baġit minn issa l-qudiem l-introjtu kollu li ġej minn allowances tad-diżabilità se jibda jiġi esklus mit-test tal-mezzi għal skemi tal-Awtorità tad-Djar. Aħna ħassejna li min-naħa tal-persuni b'diżabilità m'għandhomx jiġu penalizzati minħabba allowances li qed jirċievu min-naħa tal-Istat stess. U bekk allura qed inneħħu għal fini ta' test tal-mezzi dak kollu li l-Istat jagħtihom bħala allowances u għajnuna mill-benefiċċji soċjali. Il-Ministru Galdes qal li dawn il-miżuri u oħrajn huma xhieda ta' gvern bruħ soċjali u rrimarka li dan il-gvern qed isostni l-valuri soċjalisti tiegħu bil-fatti.